Issa ekku sa naraw ftit tan Ġesu maluqaw fl-Ewkaristija. X'jallimna Ġesu imma waqt li hu msakkar hemm profond? X'nitgħallem minnu jien meta niġi għaw fiskiet ħdejh? L-ewwel ma jallimna dan Ġesu l-qaddistana. Jallimna skiet profond. Iva Ġesu fl-Ewkaristija iżomm iskiet. Ikellmek biss fi skiet ta' qalbek. Lanqas lil min ikasbru ma jkellem jibqa' silenzjuż. Xieqtu sija għandna qudiemna. Jekk inkasbru ma jkellimniex, jibqa' sieket. U jien dan Ġesu llum qed jgħidli biex nimitah kemm nista' billi nipprova nevita il-paroli fil-vojt kultant. Jew forsi hemm drabi li jien ngħid diskors li jweġġa' lill-oħrajn u għalhekk ngħidulu għajdu warajja mulej. Nitolbuk teħlisna mill-paroli vojt jew minn diskors li jweġġa' lill-oħrajn. Ekku issa nistgħu insibu unkantaw strofa minn number 3 bil-kanti tal-kantakom li jisimha I will never forget you. Ngħidu l-ewwel strofa, mbagħad nerġgħu naraw xi kompli jallimna dan Ġesu. I will never forget you, my people. I have hired you on the palm of my hand. I will never forget you. I will not leave you orphaned. I will never forget my own. Ekku issa inkomplu naraw dan il-mulej x'se jkompli għallimna hawnhekk imsakkar fit-tabernaklu. Moħħbi ġo dik l-ostja x'jallimni Ġesu mill-Ewkaristija meta niġi ma' ġembru? X'jallimni? Jallimna skit profond għadna, ma jallimna wkoll umiltà tal-għaġeb. Iva, dan Ġesu Alla li ħalaq l-univers u li lanqas id-dinja ma tesaw iċċekken f'daqsxejn ta' ostja bajda. Jatawn qudiemi. Għaliex għamiltu dan Ġesu? U Ġesu sa jwiġibna u jgħidilna dan għamiltu għalik. Dan għamiltu għalik. U jiena li ninsab qudiemu għandi nimitaħ billi dejjem u f'kollox infittex mhux dejjem lili l-ewwel jien, it-tinijien, it-tielet jien. Infittex l-aħħar post. Nitgħallem nos l-umiltà. Fejn rrid nużadu l-umiltà? Fl-emil kollu tiegħi. Ngħidulu lil mulej Ġesu, għallimna nozzu l-umiltà f'emilna kollu. Ekku ejja naraw x'sa jkompli għallimna l-Ġesu minn dan it-tabernaklu, minn din
il-moħba tiegħu ġol-ostja. Allimna iskiet profond, jallimna umiltà tal-aġeb u jallimna wkoll ubbidjenza kbira. Ġesu, tafu Ġesu qed jgħidilna jiena fl-Ewkaristija jien ubbidjenti għal kull rieda ta' saċerdot. Saħansitra jien noqgħod għar-rieda ta' dawk li kasbruni batti sagrilegi. Ara x'jallimna Ġesu. Jobdel is-saċerdot, jobdel il dawk li kasbruh kemm qed isir tkasbiri. Namlu ħafna talb għax qed issir tkasbir lill-Ewkaristija. U Ġesu jallimna l-ubbidjenza. Ir-rieda tal-Missier kienet li hu għalaqlu żmienu telaq imma li jibqa' magħna b'dan il-mod. U jien għandi nimitak Ġesu billi f'kollox naċċetta wkoll jien ir-rieda ta' Alla f'ħajti. Mhux dejjem toġobni, imma Ġesu qed jallimna. Naf nifmek. Naf li tħoss it-toqol tal-ħajja. Imma ftakar li jien mhux qed nikmandak biex tagħmel ir-rieda ta' missieri u jiena m'għamiltix bqajt ħdejh fuq il-pultruna tal-bellus, le, jiena nżilt u jien għamilt ukoll ir-rieda tal-Missier u jien ukoll ħassejt it-tbatija u t-toqol u tlabtu lill-Missieri li iva ma jimpurtax titlobni jekk jista' jkun bijat minni dan il-kalċi. Missier, ma jien spiċċajt. Mhux dak li rrid jien, imma dak li tredint. U din nitolbu lil-Mulej. Mulej Ġesu, ejna nimitawk billi naċċettaw ir-rieda tiegħek f'ħajjitna.